Tmiem il-ġimgħa beda b'aħbar kera li ħasdet lil-bosta. Il-ġimgħa fil-għaxija l-ħabta tas-7:15 fin-naħa t'isfel ta' Malta bdew jinstemaw qatt ta' sireni li allarmaw lill-pubbliku fl-akwati u ftit wara ħarġet l-aħbar li tifel ta' 3 snin kien ittajjar minn vettura fi triq il-qalliet f'Marsa Skala. Fil-post kien innotat moviment qawwi ta' membri tal-Korp tal-Pulizija kif ukoll tim mediku li wasal b'ambulanza mill-Isptar Mater Dei u li wara assistenza fil-post ħadu l-iċkejken b'urġenza l-isptar għal aktar kura. Skont l-ewwel informazzjoni li kiseb Net News jidher li t-tifel li huwa ta' nazzjonalità barranija ma sofra ebda ġrieħi serji iżda inżamm l-isptar għal aktar osservazzjoni. Dan l-inċident ikkawża traffiku fiż-żoni tal-madwar kif it-triq ingħalqet għal xi ħin sakemm ingħatat l-assistenza u sakemm saru l-investigazzjonijiet neċessarji. F'inċident separat li seħħ madwar siegħa qabel l-inċident f'Marsa Skala, Bulgara ta' 13-il sena wkoll spiċċat ittajret minn vettura din id-darba fi triq San Andrija fis-Swieqi. Kien l-ħabta tas-6:30 tal-ġimgħa fil-għaxija meta l-pulizija ġiet informata li kien seħħ dan l-inċident fejn minn stħarriġ preliminari li sar irriżulta li żagħżugħa li residenti l-imsida intlaqtet minn vettura ta' tip Nissan li kienet qed tinstaq minn Pollakka ta' 34 sena residenti Swieqi. Il-vittma ngħatat l-assistenza minn tim mediku u ttieħdet l-Isptar Mater Dei b'ambulanza fejn aktar tard ġiet ċertifikata li tissofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.